Waslu Malta City Clip biex jitħarġu joffru għajnuna lil persuni bl-awtiżmu bid-diabete u bekk joffru serħan il-moħħ lil qrabathom. Wara li persuni speċjalizzati f'dan il-qasam jaslu l-aktar klip kalmi u kurjużi għal dan ix-xogħol, iġibuhom f'pajjiżna fl-ewwel xhur ta' ħajjithom. It-taħriġ meħtieġ biex kelb jiggradwa jkun jista' jsisti persuni b'dawn il-kundizzjonijiet jiswa bejn 15 u 20 elf euro. Kull kelb jidum sentej biex jiġi ttrenjat, huwa ttrenjat b'mod speċifiku, u mbagħad aħna lil kelb anzi jkun ittrenjat nimmaċċjawh mal-familja u jkun tagħhom intulhom b'xejn. Klip li jkunu ma' tfal bl-awtiżmu jgħinuhom jikkalmaw fatt ta' sitwazzjonijiet. L-idea hi illi dawn it-tfal anke għandna pereżempju kelb illi gradwa xarejn ilu illi qed imur l-iskola mat-tifel, ġifieri daw biex jgħinu mhux biss lit-tifel jgħinu wkoll il-familja tat-tifel jew t-tifla illi jkun fuq din l-ispettru. Minna l-oħra dawk il-klieb li se jkunu ma' nies bid-diabete se jkunu mħarġa skont il-każ tal-individwu. Dawn il-klieb għandhom l-abilta li antiċipaw meta il-livell ta' zokkor f'persuna bid-diabete ikun se jitla' jew jinżel. Bekk jarfu lil persuna bir-riskju u tkun tista' tittieħed il-prekawzjoni meħtieġa. Joanne Cremona mill-Fondazzjoni ta' Service Dogs innotat ukoll kif il-preżentazzjoni tal-klieb saret f'restorant biex jinbagħat messaġġ ċar li dawn il-klieb għandhom ikunu aċċettati f'ristoranti u postijiet simili.